insamu mixburin hawn biex insellmu nagħtu ġieħ il-memorja ta' 9 ħaddiema tat-Tarzna ta' Malta li ħallew ħajjithom f'wieħed mill-ar traċedji fuq il-postijiet tax-xogħol li qatt se jeħħew f'pajjiżna. Kien propju bħallum 23 sen ilu li Malta inħasdet bl-aħbar li l-bastiment Libjan li kien jinsab fit-Tarzna t-Tiswija sploda u ħasad il-ħajja ta' 9 minn sħabna futna l-ħaddiema li dakinhar kienu qed jaħdmu fuqu biex jaqalgħu lejxin tagħhom. Kienet traċedja li ħalliet impatt mhux biss fuq il-qraba tal-vittmi, fuq il-ħaddiema li weġġaw fl-inċident u li baqgħu ħajjin, iżda wkoll fuq il-kumplament tal-ħaddiema tat-Tarzna u fuqna bħala Jewelkes Union. Li nafu t-twelid tagħha mill-ħwienet tax-xogħol u mill-offiċini li jinsabu ftit metri bogħod minn hawn. Kien żmien ta' dwejjaq u dieqa kbira. Iżda minkejja dan, il-ħaddiema tat-Tarzna reġgħu rritornaw fuq il-post tax-xogħol tagħhom biex jaqalgħu lgħajxien għalihom u għall-familji tagħhom. Dakinhar kienu ċerti mis-sosten ta' xulxin biex din it-traċedja ma taqtamux qalbhom u nkomplu b'ħidmietom. Sena wara l-oħra niftakru f'din it-traċedja u nġeddu l-memorja ta' dawn il-martri. Il-ħsibijiet tagħna ma jmorrux biss għal dawk il-familji li tilfu l-maħbubin tagħhom, iżda jmorru wkoll għal dawk il-familji li xi darba oħra tilfu lil xi ħadd waqt il-qadi ta' xogħlu ta' dmirjietu. Din it-traċedja titlob minna biex inkunu dejjem iktar viġilanti dwar il-periklu fuq il-postijiet tax-xogħol. Titlob lill-awtoritajiet li jagħmlu l-almu tagħhom biex jiżguraw li f'pajjiżna jiġu nfurzati prattiċi tajba li jħarsu s-saħħa u s-sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol. Iżda wkoll titlob minn min iħaddem li jġorr ir-responsabilità li jassigura li l-lan tax-xogħol ikun ħieles u mill-perikli u mħares kif meħtieġ. Però fuq kollox jiddependi minn kemm il-ħaddiema jarfu li l-periklu li jiffaċċjaw l-isfidi jridu jelbuhom. Illum it-Tarzna ta' Malta kif nafuha u kif niftakruha m'għadix hawn għaddiet f'idejn operaturi barranin li qed jagħmluha diffiċli biex il-ħaddiema igawdu minn rappreżentanza trade unionistika ħielsa u ġista. Il-ħaddiem qed jaraw lob biż-żmien u tkaxkir tas-saqajn biex aħna bħal Jewelkes Union nkunu nistgħu nitkellmu f'isimhom u għalihom. Din il-kwistjoni issa ilha għaddejja snin ma jistax ikun li nibqgħu sejrin b'dan il-mod. Fin-nofs hemm il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u d-demokrazija industrijali. Lil ħaddiema nqawwilhom qalbhom biex nassigurawhom li bħala Jewelkes Union mhux se nħalluhom waħedhom, se nibqgħu naħdmu sakemm fl-aħħar ta' sal-ġurnata li jkollhom isserħan il-moħħ li fix-xogħol tagħhom ikawdu kundizzjonijiet dinjitużi. Nappellalhom biex bħal sħabhom fl-modi jibqgħu maqudin u jippersistu fil-mixja ġusta tagħhom.